program jitwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja, Multa Enterprise, Era, Sharphawk. Nsemmilkom grazzi li qed terġgħu tarawirtu eredi. Sallum wasalnilkom iktar minn 100 storja dwar negozju ta' familja Maltija. Illum l-istorja li se nwaslulkom hija totalment differenti minn dawk kollha li smajna s'issa. Għandna tliet negozji, tliet familji. Ejna raw min huma? Jiena Marija Buġija, kap eżekuttiv tal-negozju tal-familja. Il-business primarjament huwa fil-qasam tal-mediċina fl-industrija privata, però llum qegħdin hawnhekk biex nitkellmu fuq business ieħor li għandu l-grupp li huwa fil-qasam tal-akkademja. Jiena Andrija Kassar, naħdem ukoll fl-industrija marittimu, CEO fil-kumpanija business tal-familja wkoll. Nispeċjalizzaw f'xogħol marittimu. U flimkien ma' kollegi oħra tiegħi qed naħdmu fuq proġett interessanti ħafna. Mela, Mario Dabuono, direttur fil-negozju tal-familja. Is-settur tagħna huwa fuq ħobs u wikel. Ma sibt issa tkun daqshekk faċli li naqbadkom it-tlieta f'daqqa fl-istess ġurnata fl-istess ħin. Imma rnexxielna. Għall-benefiċċju ta' telespettaturi, tistgħu tgħidulna ftit informazzjoni milli ma' negozju ġejjin? Jiena niġi mill-qasam tal-mediċina privata, il-grupp huwa St. James Hospital Group, huwa magħruf ħafna fl-industrija tas-saħħa, però għal dawn l-aħħar sentejn jiena nkarigata li nkabbar il-gruppi sussidjarji tal-grupp li fihom għandna il-qasam tas-saħħa, il-qasam taż-żbuħija. U issa għandna wkoll il-qasam tal-Akkademja. Huwa grupp li fih id-diretturi huma membri tal-familja li huma jiena u hija, però missieri avolja aħna t-tieni ġenerazzjoni għadu attiv ħafna avolja forsi ma jemmettix daqshekk u preżenti ħafna fl-operat. Mela aħna jiena ġejja mis-settur marittimu. Il-biznes tal-familja tagħna għandha tartna privata. Namlu ħafna xogħol varjat fil-qasam marittimu, l-kumpanija Kassar Marine Group. Apparti li għandna li hija tasna privata namlu wkoll chartering ta' vapuri, towing, namlu dredging works, namlu ħafna kollox relatat mal-marittimu fil-verità. Jiena niġi second generation fil-kumpanija, biss missieri u tiegħi għadhom involuti ħafna l-istess, jiġifieri naħdmu ħafna bħala tim u involuti fil-kumpanija jiena oħti u l-kuġin tiegħi. Allura huwa xogħol interessanti ħafna, xogħol partikolari ħafna, forsi ma tantx wieħed jesperjenza li jkun hemm nisa f'dan is-settur. Biss huwa settur għal qalbna ħafna, trabbejna fih. Allura, huwa interessanti. Il-familja tagħna ġej minn qasam Furnara. Il-core business tagħna huwa l-ħobs. Ma' żmien evolvejnieh l-industrija tal-ħobs evolvejnieha tħallna iktar fl-ikel u ħelu.
Willu manna Katrina taħwienet minn fejn bija l-prodotti tagħna. Aħna qegħdin tieni ġenerazzjoni wkoll u fil-preżent ukoll qed nippreparaw biex nibdew indaħlu t-tielet ġenerazzjoni fin-negozju. It-tieni ġenerazzjoni għandha l-fama li tissaħħu n-negozju u tkabbru intom bleżatt imxejtu f'dik it-triq. Però x'inhu l-inizjattiva li qed tieħdu u kif inaqattu għaliex ġejjin minn saturi differenti? L-ewwel qed naħseb nistgħu ngħidu li qed naqadna taħt kumpanija li hija EVA, European Vocational Academy. Fil-verità naħseb it-tlieta aħna kellna kollha l-istess idea individwalment. Fortunatament sirna nafu l xuxin meta ħriġna b'din l-idea individwalment konna għandna kollha fil-bidu tal-istadju. Però unikament intqajna ma' persuna persuna li aħna użajnih bħala konsulent biex insolvu l-problema li kellna. Ekku. Fil-human resources. Ekku. U dan il-konsulent għalinna isbani jiena qed tgħiduli l-istess storja tlitali intom għalfejn ma nlaqgħakomx madwar mejda u taraw tistax tiżvolġu sinerġiji flimkien. U flimkien tkunu iktar saħħit. Kollha ħassejna dan in-nuqqas fil-kumpanija tagħna u kollha bdejna ngħaddu mill-istess issues ta' nuqqas ta' personnel u ta' ħaddiema u kollha bdejna nesperjenzaw l-istess ħaġa. U kollha ħsibna l-istess. U kollha ħsibna l-istess. Eżatt. Kollha bdejna nimpjegaw in-nies. U għavolja ħsib nies li ġu b'ċertifikat fil-qasam li timpjegom, xorta ma jkollhomx l-esperjenza ta' kif jużaw idejhom biex jagħmlu l-iskill li jkunu talmu u gradwaw fih. L-isnajja hija problema mondjali. Eżatt. Għaliex kull pajjiż qed iħoss li m'hawnx nies li jistgħu jimpjegaw għal dawk il-postijiet li għandhom bżonn fil-kumpanija. U apart li ma sibx in-nies, in-nies li ssib m'għandhomx l-esperjenza tal-prattika. Allura aħna bdejna naħsbu wkoll kif ħa nipproduċi dawk in-nies li xorta jiggradwaw bħall-oħrajn però għandhom iktar esperjenza fil-prattika. L-istess bdew jagħmlu Custer Ship jgħidu l-istess bdew jagħmlu l-Maple. Mario, inti semmejt li kemm il-furnara qabel kienu issib il xi ħadd li qed jaħdem miegħek ikun għadu jidħol u talmu. Però rrealizzajtu li il-furnara hemm ħafna iktar wara furnar. Eżatt, meta missieri beda jimraħ jimur barra jsiefer, beda jara l-furnar kemm huwa apprezzat. U l-furnar xi għandu m'għandux barra minn Malta. Il-kelma eżatta il-furnar huwa rrikonoxxut. Għaw Malta dik qatt ma kellna. U dejjem kienet berren f'moħħ missieri li xi darba jixtieq jgħallem jew jingħaqad ma' xi ħadd biex l-industrija tagħna u s-sena tagħna li hija sena tal-id u hija artiġjanali din ma tintilifx. Ġiddi l-opportunità u aħna ifhimni kienet ħolma ta' missieri, aħna bqajna nsostnuha. Nsibu d-diffikultajiet bħalma jsibu bħalma qed isib kulħadd illum fid-dinja tax-xogħol. U din hemm li ħatejna nsibu n-nies, nagħlmu n-nies u nikkreditawhom mill-università. City of Glasgow College. U hekk fuq-qasam tagħna għall-inqas il-furnar jiġi rikonoxxut. U apparti li tgħin lilna nowlin ukoll li qed jiġri qed ngħinu lilhom ukoll. Għax hekk inti tmur u tiggradwa u spiċċajt biċ-ċertifikat u mbagħad xorta qed issib il-ġob li lest li jista' portik u jtik il-prattika, qed intuhom iktar prattika għal daw lesti għax-xogħol iktar ippreparati minn individwi ieħor li jagħmlu l-istess kors però jaslu iktar sal-punt akademiku. Bħala akkademja ħajkun jafu l-istess. Kemm hu rikonoxxut il-programm tagħkom però lokalment għax barra rikonoxxut.
أو مالتا عندكم يرقنوشو الċertifikat اللي تħorġu intom؟ في settur tana Iva, في settur marittimu għahna accredited me Transport Malta, ġifiri il-courses kolla li jinkuna dinnatu, umma kolla accreditati me Transport Malta bħalmuma kolpija ta' course, ġifiri yes, local accreditation għanna. U sabiħa li jissa u koll nissaw diġu recognize barra minn Malta, ja sabiħa u onura l-student li għandu ċertifikat li mhux biss jista' jużah Malta, ma dan imur fejn imur huwa rikonoxxut. Għax mill-akkademja hu joħroġ bżewġ ċertifikati, joħroġ biċ-ċertifikat, jista' joħroġ anke bit-tlieta, għax għandu ċertifikat ta' Transport Malta li akkreditawhom il-courses. Għandna l-akkreditazzjoni tal-lokal biex inti tiftaħ akkademja ti tkun irrid tkollok il-liċenzja. U għanna u koll l-affiljazzjoni ma' City of Glasgow li semma Mario. Li di u koll li tik l-opportunità li forsi tmura l-work placements anka ġo City of Glasgow. Ġifieri dik hija plus soħra li l-Akkademja tista' tik. L-esperjenza li tieħu minn barra ma toħdix minn Malta. Ġifieri dik hija add-on. Mario, inti semmejt li l-papa tiegħek kien diġà nduna li l-furnara ma kinux qed jiġu stmati biex tajtek minħabba li ma kien hemm ċertifikat, kien bniedem li jitgħallem is-sena u jidħol ġo jaħdem ġo ma' furnar. Għalfejn kollkom tafaċċaw din id-deċiżjoni intom? Għas-sena ta' furnar, meta tnejt proper baker, furnar, ma kien hawn qatt. U dikha missieri dejjem riet jagħmel xi ħaġa fuqha li aħna li ikonna tfal. Jew irġiel li joħorġu b'ċertifikat jafu tqiex fih il-glutina tiegħu. Fimt titgħallem mhux bludit bħal ma tgħallimna aħna, titgħallmu fi skola jew f'università. U l-bżonn fin-naħa tagħna dejjem fl-industrija tagħna qed nitkellem jien, bżonn ilu jinħass u ilu jinħass ħafna. U naħseb illum qed naqtgħu l-frott li l-industrija tagħna illum ma ssib xejn. Għax in-nuqqas kien beda fl-ospitalità li bdew ibatu biex isibu l-impjegati, però intom issa fis-setturi kollha infirex. Fis-setturi kollha nagħmlu. Għax avolja għadna tliet kumpaniji kbar għadna t-nintaqgħu ma' kumpaniji oħrajn li qegħdin jaħsbu bħalna. Ġifieri in-nuqqas jinħass mas-setturi kollha. Għandna iktar tfal qed jiggradwaw iva, però għandna inqas tfal b'esperjenza ta' prattika. Ekku, aħna fi żmien kien hemm il-Tartna ta' Malta li kienet titrejnja lill-istudenti u timmowlihom tal-mod u tippreparahom tal-imod. Illum il-ġurnata minn dwar qed dak it-tip ta' training sfortunatament naqas jum tilef. Għandhom iktar dettall, għandhom iktar dettall. Għandhom iktar skola, għandhom qegħdin nippruvaw inġibu dak il-bilanċ. Ikun hemm dak il-bilanċ. U naħseb qabel kienet iktar, forsi kienet iktar faċli isek li ssib l-istib student. Illum kważi impossibbli għal. Però mhix diffiċli bi student. Jiena nemmen il-student hemm jgħid. Toffrilu kors biex jiggrad, wala qas, jiġifieri. Nemmen il-student hemm jgħid, imma jista' jkun li l-student forsi qed ngħidu. L-opportunità mhix qegħda. L-opportunità forsi għal hawn min ma jixtieqx ikompli fuq akkademja u m'għandniex għalfejn nisfurzaw l-student biex ikompli isma' bil-fuq. Jew tkun tard twist meta jindunaw illi avol jaggradwaw għandhom ċertifikat xorta qed ibatu biex isibu l-impjieg. Din l-informazzjoni titwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' EMCS. Waħda mill-epidemiji kbar li nsibu fin-negozji tal-familja hija dik li jiena nsejħilha l-epidemija ta' micromanagement. Nintaqa' ma' ħafna negozji tal-familja li jkunu kibru, imma l-mod ta' kif jittieħdu d-deċiżjonijiet ta' kif jitmexxew tali negozji tal-familja jibqa' bl-istess mod ta' kif kien in-negozju tal-familja meta kien għadu żgħir, meta kien għadu fil-bidu tiegħu. Meta l-persuni involuti fil-negozji tal-familja kienu ġiex persuni, tliet persuni, erba' persuni biss. U dan iwassal għal kultura u għal sitwazzjonijiet fejn id-deċiżjonijiet kollha fil-negozji tal-familja jittieħdu jew minn persuna waħda jew minn ftit persuni biss. Nintaqa' ma' daw in-nies li jmexxu l-negozji tal-familja li jkunu l-owners jew id-diretturi ta' negozji familja li jħossuhom kif ngħidu bl-Ingliż overwhelmed, iħossuhom kompletament mifnija.
mit-mexxija tan-negozju, għax ovvjament bnew in-negozju tal-familja kollox jiddependi minnhom, xejn ma jseħħ, xejn ma jiġri mingħajr ma jkunu involuti fihom. U għalhekk importanti li min imexxi n-negozju tal-familja jinduna li jekk kif jikber in-negozju jridu jibnu strutturi ta' governanza, strutturi ta' management illi jiddelegaw ix-xogħol li għandu jsir biex jitmexxa n-negozju tal-familja għax inkella tali negozju ma jistax jikber jekk kollox jibqa' jiddependi minn persuna waħda jew ftit persuni. Din l-informazzjoni twaslet lilkom bil-kollaborazzjoni ta' EMCS. Bħala Malt Enterprise, aħna id-dar tan-negozju Malti Wawċi u permezz ta' dawn l-uffiċini tagħna u anke l-ħidma li nagħmlu mal-kumpaniji ngħaddu informazzjoni dwar l-inċentivi li għandna li jgħinu lin-negozji fid-diversi punti tal-iżvilupp tagħhom. Fosthom in-negozji tal-familja, fejn hemmhekk għandna żewġ inċentivi li huma kkonċentrati fuq in-negozji tal-familja illi mexxuhom il quddiem flimkien mal-Family Business Office. L-ewwel waħda hija skema illi tgħin meta wieħed ikun qed jgħaddi n-negozju għand il-ġenerazzjoni li jmiss u hemmhekk nistgħu ngħinu b'mod ta' għajnuna fiskali f'dak il-mument tant importanti. Iżda nistgħu ngħinu wkoll permezz ta' inċentiva oħra li hija OTIA, il-Family Business Grant, li tista' titla' sa 15,000 euro fuq 3 snin fejn hemmhekk jista' jkun hemm għajnuna fuq kost ta' konsulenza u anke ta' medjazzjoni fejn in-negozju jkun qed jingħata tal-għajnuna propju b'dan il-mod minnaħa tal-Malta Enterprise. L-appell dejjem jibqa' li wieħed jagħmel kuntatt ma' relationship managers illi diġà forsi tafu intom bħala kumpaniji ħaddiema tal-Malta Enterprise illi diġà għandkom relazzjoni magħhom, iżda wkoll tistgħu tagħmlu kuntatt magħna permezz ta' social media u anki permezz ta' l-email u anki telephone numbers li qegħdin taraw fuq l-iscreens ta' televiżjoni tagħkom. Bħalissa dejjem il-mument fejn dawn l-inċentivi jkunu qegħdin jiġu imġedda għażmin li ġej, fejn regoli ġodda tal-Unjoni Ewropea dwar kif aħna bħala Malt Enterprise ngħinu lin-negozji tal-familja jkunu qegħdin jiġu aġġornati. Għaldaqs tant importanti li tagħmlu kuntatt magħna sabiex nispjegawkom meta se jkun qegħdin ikunu miftuħin dawn l-inċentivi u x'għandkom tħarsu bħala timeframes tal-applikazzjonijiet tagħkom u anke risposti minħata tagħna ta' l-approval li wieħed jiġi aċċettat għal dawn l-inċentivi jew le. L-għajnuna minħata tal-Malt Enterprise tibqa' hemmhekk nibqgħu niddiskutu jekk mhux dawn l-inċentivi hemm numru ta' inċentivi oħra li qegħdin għad-dispożizzjoni tagħkom. Għaddejna minn perjodu Malta fejn it-trade schools tajnihom bisjeq. U morna iktar għal-skola akademika. Jista' jkun li għaliex kellhom il-reputazzjoni jekk m'intix tajjeb fl-iskola mela l-inqas mur skola ta' snajja li kienet ħassra. Ma l-industrija llum għandha bżonn dawn in-nies. Inħossu l-effett ta' dawk id-deċiżjoni. Ta' id-deċiżjoni, eżatt. Xi pjanijiet għandkom? Fej hawnhekk ħadd tifqu medika marittima? Le, għaxej, le, għaxej. Naħseb PVA bdiet minn dawn it-tlet kumpaniji, nittama li tikber, għaliex il-nuqqas kif għedna mhux daw it-tlet setturi biss, jgħat imma jgħat faktar setturi. Minħabba li naqadna ma' City of Glasgow, potenzjalment nistgħu wkoll ngħaddu ħafna iktar courses ta' City of Glasgow xi mhux bil-fors ikun materjal tagħna biss, imma nistgħu nagħmlu użu mill-materjal tagħhom u nofruh ukoll hawn Malta. Jekk qed nitkellmu dwar negozju tal-familja, żgur ikun magħna Dr. Ġerada. Merħba, Dr. Ġerada. Grazzi telespettaturi. Illum xtaqt li tingħaqad għax rajt li l-istorja hija differenti ħafna minn negozju ta' familja oħra. Ekku, huwa bippjaċir ovvjament illi tibda tara li negozji tal-familja bħal dawn illum il-ġurnata qegħdin jarfu wkoll li flimkien jistgħu jikkontribwixxu iktar mhux lis-soċjetà biss imma anke lis-suq tagħhom. Qabel forsi konna nitkellmu fuq negozji tal-familja li kienu joperaw waħedhom in a vacuum. Illum qed naraw illi qegħdin jarfu illi bil-potenzjal diversi tagħhom jistgħu jingħaqdu u jagħmlu xi ħaġa ta' ġid.
joħroġ ukoll minn din l-istorja kemm huma importanti n-negozji tal-familja biex nassiguraw li tradizzjonijiet f'ċertu xogħol, f'ċertu prodott illi nipproduċu jibqa' magħna u ma jintilifx. Sfortunatament, jekk ma jkunux negozji tal-familja u għalhekk aħna inħossu illi dawn għandhom bżonn forsi protezzjoni ikbar minn negozji oħrajn, jekk ma nipproteġuhomx ħajjintilfu ċertu tradizzjonijiet. Għalxiex, għax meta inti qed topera f'negozju li mhux negozju tal-familja, l-objettiv prinċipali huwa dejjem il-profitt. Ġifieri li inti tagħmel profitt u jekk tara li prodott mhux qed iġibblek il-profitt mixtieqa, sfortunatament tagħżel illi jew tibdlu dak il-prodott jew inkella twaqfu kompletament. Hawnhekk qed naraw illi qed hawn negozji tal-familja li qegħdin jinvestu mill-fluss tagħhom stess. Sewa, forsi anki qed imur rol tremin dak illi għamel il-gvern forsi fl-aspett edukattiv. Sabiex jassiguraw illi dak illi b'tant b'tant pride, b'tant unur dejjem għamlu fin-negozju tagħhom, jitkompla u ma jintilifx. Għal daqstant jiena inħeġġeġ anki negozji tal-familja oħrajn biex jingħaqdu fejn jista' ovvjament. Mhux bil-fors mill-istess settur, kif rajna hawnhekk illum għandna negozji tal-familja minn setturi diversi, u jaraw li l-objettivi tagħhom ikunu jistgħu jilħquhom ovvjament b'lajnuna ta' ħadd ieħor iktar l-affarijiet jiġu faċli. Għal daqstant ninkoraġġixxi negozji tal-familja hemm barra li qed jisimgħuna biex jitgħallmu minn din l-istorja u jekk hemm l-opportunità jagħmlu inizjattivi bħal din li smajna fuq allum. Grazzi, Dr. Ġerada. Qabel nagħlqu l-programm, intom semmejtuli li ħatatu kontribut lis-soċjetà. Dejjem, dejjem. Wieħed mill-korsijiet li aħna qegħdin naħdmu fuq ħajkun l-ewwel kors f'Malta li huwa Master's Degree in Makeup. U wieħed mill-objectives tal-grupp huwa li nagħtu l-kors lil studenta b'xejn. Jiġifieri li tkun student jew studenta li ma jistgħux jaffordjaw il-miżata tal-kors u aħna ħanissapportjaw illi dan l-individwu jipparteċipa fis-sħiħ bil-intuħ kollox li għandu bżonn biex ikun intuħ opportunità li jiggradwa f'dak il-qasam. Proset, ħsib sabiħ ħafna. Nawguralkom f'din l-inizjattiva tagħkom. Interessanti ferm. Ħana laqgħu hawnhekk, però qabel naqlaq nixtieq li nagħti dak il-ħsib żgħir li dejjem jibatu li l-era biex nkunu iktar konxji lejn il-sostenibilità u l-ambjent. U stmat li f'Malta għandna ma 30,000 tunnellata skart ta' plastik li nużaw ħdarba biss. Għalhekk l-era għamlet pjan biex dan l-ammont jitnaqqas. U sta għalina li nimxu ma' dawn il-pjanijiet biex inħarsu l-ambjent, jekk mhux għalina għal dawk li ġejjin warajna. Sakemm nerġgħu niltaqgħu għal storja oħra dwar negozju ta' familja Maltija, jiena nixtieqilkom saħħa u kuntent itsa. Nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi. Palazzo Castagna li ospitaw dan il-programm. Giselle Couture, O'Hea, Charisma Collections, Screen Tajbiġ by Melvin, Teoxen, New Me, Bata, Plan H Health Eats. Il-programm twassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' l-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja, Malta Enterprise, Era, Sharp Hawk.